Il-Kunsillier Laburista fil-Gżira Alexander Kalleja Zammit fetaħ protest ġudizzjarju fil-konfront tas-Sindku Laburista fl-istess lokalità, Konrad Borġmanxe. Kalleja Zammit kien ilu diversi xhur jagħmel mistoqsijiet dwar bosta temi importanti brabta ma' xogħol tal-Kunsill, iżda Borġmanxe baqa' jinsisti li ma jweġibx. Dan wassal biex Kalleja Zammit ħabassi legali fil-konfront tiegħu. NetNews tkellem kemm mas-Sindku kif ukoll mal-Kunsillier Alex Kalleja Zammit b'dan tal-aħħar jgħid li wara li prova kull mezz b'mod paċifiku kellu jieħu passi legali. Kien hemm ħafna xhur sħaħ ta' mistoqsijiet għalhekk ħadd l-azzjoni. Kalleja Zammit saħaq li meta nippritkaw fuq governanza tajba għandna nipprattikaw dak li ngħidu. Ma nistax nimmaġina li hemm xi ħaġa li l-ebda Sindku jew Kunsillier mandu jħossu skomdu għax aħna il-modus operandi huwa li aħna trasparenti. Hekk titlob il-governanza sewwa li nkunu b'mod trasparenti. Id-disgwid bejn Kalleja Zammit u Borġmanxe jidher li beda wara li l-Kunsillier Laburista kien astjena fil-vot dwar il-pompa tal-petrol kontroversjali fil-Gżira. Minn dikinhar għadu ma kellimniex le. Laqqas qatt ma qalli ħelu. Nitkellmu waqt il-ħin tal-laqa nitkellmu normali. Dan minkejja li l-istess Kalleja Zammit stqar ma' dan l-istazzjon li hu kien ta' sosten tiegħu sħiħ lil Borġmanxe fl-elezzjoni u għadu itih is-sosten sal-lum. Min-naħa tiegħu is-Sindku Konrad Borġmanxe kuntattjat minn NetNews iddeskriva d-domandi ta' Kalleja Zammit bħala bla sens għax dawn kienu dwar affarijiet li deġa kienu ġew diskussi. Borġmanxe qal li Kalleja Zammit u persuna li m'għandux jagħmel u li jħobb jaqla l-inkwiet. Għalkemm is-Sindku ma rridx jagħti kumment irrekordjat u għata l-kunsens tiegħu biex nikwotaw dak li qalilna dwar il-Kunsillier tal-partit tiegħu stess.